Tul-aħħar snin il-forum Żgħażagħ Laburisti kien protagonist fil-ħidma politika tal-Partit Laburista u l-ħsibu li jekk jibqa' għaż-żmien li ġej. Fil-fatt bħalissa dejn l-aħħar tħejjiet biex kun hemm tiġdid fl-immaġini korporattiva tal-forum fejn se jitnieda wkoll sit elettroniku ġdid. Iżda l-bidla mhix biss fid-dehra, il-forum se jkun qed jaħdem permezz ta' 13-il fera distrettwali. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti l-Avukat Elik Saliba fisser kif l-għanu li titqajjem aktar kuxjenza favur il-partiċipazzjoni miż-żgħażagħ fil-politika. Dan il-proġett l-għan prinċipali tiegħu huwa li għalkemm il-membri preżenti li għandna jkollhom niċċa oħra minn fejn ikunu jistgħu jaħdmu, però l-għan prinċipali jibqa' dejjem dak li nkomplu resq aktar u aktar żgħażagħ lejn il-Partit Laburista. L-attività ta' tnedija msejħa Refresh se tkun qed issir nhar il-ġimgħa fi klabb fir-Rabat. Matula se jkunu preżentati il-kandidati Żgħażagħ għall-elezzjoni tal-kunsilli lokali. Żgħażagħ li ħafna minnhom bdew l-attiviżmu politiku mill-istess saqda. Żgħażagħ fil-Partit Laburista għandhom ir-rwol ċentrali u permezz tal-Forum Żgħażagħ Laburisti tikollhom dik it-tarġa dik l-stepping stone sabiex huma jkunu jistgħu jagħmlu l-passi jmiss. Aħna dejjem dak kien l-għan prinċipali tagħna dak li nagħtu ċans il dawn iż-żgħażagħ sabiex jinvolvu ruhom aktar fl-istrutturi kollha kemm fuq bażi lokali kif ukoll fuq il-bażi amministrattiva tal-partit sabiex ikom inkomplu nirriġeneraw dan il-partit.